Fil-katakezi tal-lum eżistijaj dwar li nkomplu nirriflettu l-bżon ta' t-ġdid fil-komunità nisranija fil-Knisja anka fiż-żminijietna. Hekk xtaqt inkompli nirrifletti dwar il-bżon tal-bidla fil-mentalità li dal-aħħar kont qed nitkellem dwarha. Qed nagħmel enfasi fuqha għaliex xi drabi jista' jkun li l-konverżjoni li dejjem hija fil-qalba tal-ħajja tal-Vanġelu u dejjem fil-qalba tal-ħajja nisranija hija l-ewwel messaġġ li Ġesu tagħna meta huwa ħareġ xi priedka indmu u emnu fil-bxara tajba huwa il-messaġġ kontinwu tal-kelma tal-Alla. Ġwanni l-Battista jagħti dak il-messaġġ qabel mulej Ġesu fit-tradizzjoni kollha tal-profeti fit-Testament il-Qadim. Xi kultant faċilment illi din il-bidla nassoċjawha biss ma li fejna fin, kont tidajju ma dikx, kont tisraq u ma dikx, ma kontx tmur qudies il-ħadd u bdejt tmur, ma kontx tqer u bdejt tibda tqer, ma kontx titlob u bdejt tibda titlob. Ħafna drabi din il-bidla uħud jassoċjawha mal-prattika reliġjuża u ċertament dik hija bidla. Ċertament hija bidla mhux biss bil-qawwa tagħna ma bil-grazzja tal-Alla fuq kollox. Però jiena qed nenfasizza ħafna l-bżonn ta' bidla fil-mentalità. Jiġifieri il-bidla ta' kif aħna nirraġunaw. San Pawl fl-Ittra l-Filippin, kapitlu 2 vers 5 jgħidilna aħsbuha kif kien jaħsibha Kristu Ġesu. Jiena nħoss eżisti li fi żminijietna il-bidla fil-mentalità, mhux fi żminijietna biss tafux, naħseb hija bħal dejjem, hija sfida. Inħoss li minu fil-Knisja, ġifieri mhux qed nitkellem biex nagħmilha ċara. F'dal-katekeżijiet mhux qed nitkellem ma' min ma jmurx fil-Knisja, min ma jmurx qudies biex tifhmuni, imma għalina l-nies tal-Knisja. Aħna ta' ġewwa qed nitkellem minn aħna li għadna parti minn din il-komunità sabiħa li aħna tant inħobbu. Ma qed ngħid illi aħna l qegħdin dixxipli tal-mulej xi drabi ninnota li il-mentalità tagħna mhijiex dik tal-Vanġelu. Jiġifieri il-mod kif nirraġunaw minkejja li morru l-qudies, il-mod kif naħsbu minkejja li ntolbu, il-mod kif niddeċiedu mhuwiex ispirat minn Ġesu u mit-tagħlim tiegħu. Mhux ispirat mill-Vanġelu, mhux ispirat mill-kelma tal-Alla. Allura fuq ċertu livell għandna prattika reliġjuża għaddejja kif qed immorru nitolbu, immorru għall-laqat, immorru il-qudies, etc. Imma il-moħħ tagħna ma nħalluhx jitbiddel taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu. U l-konverżjoni trid ġib fina bidla fil-mentalità, il-mod kif tirraġuna hemm mod kif tirraġuna ta' nisrani u b'mod kif tirraġuna mhux ta' nisrani. U llum jiena xtaqtek li naqsam ftit areas, ċertament mhuwiex l-uniċi, żgur li l-lista tagħkom hija ħafna twal minn tiegħi. U ma nippretendix li b'dak li se ngħid ħankun qed kollox. Però areas hekk illi 5 areas partikolari killaqhom illi kien hawn nirrifletti jolqtuni bħala mod li fih aħna għandna nitolbu l-grazzja għax il-konverżjoni grazzja li nibdlu l-attitudni tagħna. Waħda mill-affarijiet li nara hija l-attiviżmu fil-Knisja. X'nifhem biha? Illi xi drabi fil-Knisja għandna nies li jaħdmu ħafna. Jaħdmu ħafna. Jekk ma jaħdmux iżejjed ukoll, il-sinhom barra. Saċerdoti għaddejjin mill-laqgħa għall-oħra, minn konferenza għall-oħra, minn grupp għall-ieħor, minn pjan pastorali għall-ieħor. Parroċċa li ħin kollu dejjem għaddejja b'ħafna attivitajiet. Tgħidu li xemm ħażin, mhux aħjar billi noqogħdu bdejna fuq żaqna ma nagħmlu xejn. Ċertament li ma nagħmlu xejn ħażin. Però il-ħafna ħidmiet, il-ħafna xogħol li jkollna fil-verità ħerġin mit-talb. Fil-verità, mhux ħafna lob il-kliem ta' qogħdu nduru mal-lewża, u hija xed talba filgħodu, talba filgħaxija, ħerġin minn relazzjoni profonda mal-Alla. Il-ħidma li qegħdin nagħmlu hija stereotipata, jiġifieri nagħmlu dak li dejjem nagħmlu. Mela il-programm tal-parroċċja tas-sena l-oħra x'kien?
U ta' dis-sena x'inhu? Qed nagħmlu fotokopi tiegħu? Qed nirrepetu dak li inna nagħmlu snin twal? Jew li qegħdin nagħmlu verament ħireġ minn dak li ngħidulu discerniment. Jiġifieri qegħdin naraw mhux biss fuq livell ta' management tal-Knisja, jiġifieri l-kappellan li laqqa l-kunsill parrokjali jew entitajiet oħrajn jara x'mar tajjeb, jara x'mar ħażin, it-tajjeb inżommuh il-ħażin warbuh. Mhux dak biss. Għax hemmhekk nagħmlu dak biss, il-Knisja nġibuha istituzzjoni umana bħal ħafna oħrajn. Mhux qed ngħidilek m'għandux ikun. Għaliex l-aspett huma ta' Knisja jekk jien dak l-affarijiet ukoll. Imma il-ħidma tagħna qegħdin impoġġu nifqu ftit ġenwinament quddiem Alla u ngħidulu mulej inti dan tridu li qegħdin nagħmlu jew trid xi ħaġa oħra li aħna maħniex nagħmlu. Mulej int tassew trid li aħna niċċelebraw kif qegħdin niċċelebraw jew trid mod ieħor. Għaliex jista' jkun li aħna nibżgħu npoġġu l-ħidma tagħna quddiem Alla. Għax nibżgħu li l-mulej se jgħidilna tfgħu xbik in-naħa l-oħra. U issa jekk jiena jli mmexxi parroċċa u jekk aħna l-grupp tagħna, l-aqda tagħna jgħidli li trid il-moviment u x'inhu, inna nagħmlu din għal 100 sena, toqgħodx tiġi inti ddawwar inna ħabib. Jista' jkun li din l-attitudni ma tkunx biss bejnietna, imma anke quddiem Alla. Li aħna ma rridux il-Alla jibdel. Aħna rridu nibqgħu staġnati f'dak li dejjem minna. U jekk nibqgħu nagħmlu dak li jema minna, immutu f'dak li dejjem minna. Jekk dan ma jkunx minn Alla, x'jekk ikun minn Alla jħalli frott tiegħu. Li qed ngħid jien eżistijej il-ħafna xogħol. Għax aħna grazza tal-Alla għandna insara u anke saċerdoti li huma ħafna kommitet ta' fil-Knisja f'Malta jaħdmu ħafna. Aħna grazza tal-Alla għandna ħafna nies li jaħdmu. Rridu jiġu apprezzati, valorizzati. Però ma nistgħux ma nagħmlux din mistoqsija. Il-mentalità tagħna hija l-mentalità tad-dinja. Jew il-mentalità tal-Vanġelu li d-dixxiplu dejjem irid jistenna mill-imgħallem. Imma din tittoħroġ minn relazzjoni intima ta' talb mal-Mulej Ġesu. Tittoħroġ minn ċerta distak, minn libertà. Jiena ħieles mix-xogħol li qed nagħmel. Ħelsin mill-istess proġetti tal-parroċċa. Anka dioċesi, mhux biss il-parroċċa. Bħalma tkun il-Knisja universali. Ħieles mill-istess ħidma li qegħdin nagħmlu biex kif il-mulej inebbaħna jurina xi ħaġa oħra, inkunu nistgħu nagħmlu dak illi jritu nitfu xbik fejn irritu u mhux fejn dejjem tfajnihom jew fejn jidrilna aħna li għandna nagħmluhom. Din eżisti hija realtà illi rridu nħoss noħduha b'serjetà kbira. Għaliex aħna qegħdin ngħixu fi żminijiet ta' bidliet kbar fis-soċjetà tagħna. U jekk naħsbu li r-risposti ħana tuhom aħna minn żniedna kif jidrilna aħna u mhux f'ambjent ġenwin ta' talb fejn fid-dawl tal-kelma tal-Alla, fid-dawl tat-talim tal-Knisja, tal-gwida tal-isfijiet tagħna u fit-talb personali u t-talb tal-komunità. Jekk mhux se nkunu nies li nisimgħu lill-Alla, allura ħankunu nies li aħna nisimgħu biss ix-xewqat tagħna. Issa x-xewqat tagħna jistgħu jkunu tajbin biex nagħmlu l-ġid lin-nies, nagħmlu l-ġid il-poplu tagħna, però x-xewqat tagħna mhux dejjem jiltaqgħu. Huwa miraklu meta daw jiltaqgħu. Ħafna drabi rridu nisimgħu ħalli mmutu għax-xewqat tagħna u nagħmlu x-xewqat tal-mulej. Qed nitkellem fit-tajjeb. Din hija l-bidla fil-mentalità. M'għandx nitkellem minn affarijiet iżjien għaliex taħdem għall-Alla mhux ħażin. Imma altru li taħdem għall-Alla u altru li taħdem ma' Alla. San Pawli li aħna ħaddiema ma' Kristu, co-workers with Christ. Miegħu, mhux għalih. Allura noqogħdu attenti li mhux naħdmu ħafna għall-Knisja imma mingħajr Ġesu. Jekk aħna sisti ma se nieqfu, ġenwinament se nieqfu, mhux ta' par se nieqfu għax ġanna deadline u kollox irid ifittex isir sa dik id-data, dawn huma ħafna eżistiji pjanijiet umani tagħna. Jekk maħniex ġenwinament se nieqfu ngħidu l mulej in xi trid minn din iċ-ċirkustanza. Nkunu lesti nibdlu dak li l-mulej jurina u nħallu dak li jurina li għandna nħallu. Jiena nħoss li jekk dil-bidla f'dit tip ta' mentalità ma ssirx eżistijej, naħseb li se nittilfu ħafna fi żminijietna.
id-dinja tibqa' titbiddel, pajjiżna jibqa' jitbiddel, is-soċjetà tagħna tibqa' titbiddel u aħna neħlu fil-passat tagħna bħala Knisja. U ma nħallux il-Alla jagħti r-risposta tiegħu għażminijietna. Alla jrid iwieġeb għall-bniedem tal-lum eżistijej. Irid iwieġeb b'realtajiet ġodda, irid iwieġeb b'esperjenza ġdida tal-imħabba u l-ħnina tiegħu, bl-arfin li jrid jagħtina. Ma tweġiba taħsbux li aħna rridu nagħtuha. It-tweġiba Ġesu, il-Knisja, il-qalba tagħha huwa Kristu. Aħna m'għandniex inħossuha ċelinġjati mid-dinja. Id-dinja l-Ġesu trid, il-Knisja hija l-mezz biex Ġesu jasal għand l-umanità. U Ġesu jasal permezz ta' Knisja tiegħu, mhux mingħajr il-Knisja tiegħu. Kif fakkarna l-Papa Franġisku, fakkarna f'dak li kien qal Papa Pawlu VI, illi ma nistgħux nifirdu l-Kristu mill-Knisja. Ma Knisja jekk tifhem illi il-bniedem tal-lum għandu bżonn il-Ġesu, il-Knisja tittieqaf u tisma' ftit dan Ġesu x'qed jgħid. Li jidilna l-Apokalissi, issimgħu l-Ispirtu x'qed jgħid il-Knejjes, x'qed jgħid il-mulej il-Knisja tagħna llum. Eżisti minn qalbi ħeġġitkom intom il-koll intom involuti fl-appostolat, fil-pastorali, fil-parroċċi. Noqdu attenti mill-ħafna ħidma u ftit talb. U talb ta' smigħ. Mhux kemm ngħidu, kemm nisimgħu. Il-bniedem bibliku fil-qalba tiegħu huwa l-bniedem li jisma' l-Alla. Għalhekk il-bżonn ta' skiet, tal-ġabra, tal-kontemplazzjoni, tas-solitudni, tal-irtiri. Hu kelli nistaqsikom, kemm nagħmlu irtiri aħna matul is-sena? Kemm il-Kunsill Pastorali Parrokjali għamel irtiri? Mhux seminars ta'? F'sens tal-li nieqfu ħanamlu disċerniment. Kemm aħna liberi li jekk il-mulej jurina permezz tal-isqof, permezz ta' persuni, anka sempliċi, biex għaf jkun l-awtorità Knisja, li nibdlu ċerti affarijiet, kemm aħna nistgħu ntilquhom. Jew naqlaw x'mittelf skuża għax dak jieħu għalih u għax l-oħra tuħu għalih għax dik dejjem hekk minnija u toqgħodx taqlan kwiet. Kemm turina eżisti li aħna minna l-affarijiet tagħna, mhux vera aħna fallata. Nilabu qegħdin fil-Knisja meta nirraġunaw hekk. Nilabu, naddu żmien ġifieri, naddu n-nies biżmien u naddu nuhom biżmien bl-affarijiet ta' Alla. Aħna bżonn bidla radikali mill-qiegħnet ta' qalbna. U d-dim din ix-xu eżisti, din libertà li rrid ikonna biex aħna nfittxu dak li l-mulej irid inkella nibqgħu bħala apostli nitfgħu xbik u ma naqbdu xejn. Naqbdu meta x-xibka nitfgħuha fejn il-mulej jitlobna biex nitfgħuha. Aspett ieħor li nħoss it-tieni aspett li bżonn bidla eżisti fil-mentalità tagħna fil-Knisja, fl-insara tal-lum ġifieri qed nitkellem, qed nitkellem il-Knisja mhux nitkellem mill-istituzzjoni biss, imma mill-realtà tal-komunità nisranija. Hija bidla nara li bżonn il-mod kif qegħdin nikkonċepixxu u nħarsu min qed jimxi wara Ġesu ir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Illum il-ġurnata għandna ħafna enfasi li għandu jkollna relazzjoni personali ma' Ġesu. U din hija bżonjunissima, enormi għandna bżonna. Iġifieri, x'jiġifieri relazzjoni personali mal-mulej? Iġifieri jiena mhux biss fuq li jgħid ħadd ieħor dwar Ġesu, ma jiena l-Ġesu nfittex li niltaqa' miegħu jien, li nsir nafu jien, li niftaħ qalbi għalih jien, li nitolbu jien. Però importanti ħafna li dun nifhmu eżistijej. Li l-mod kif il-mulej sejħinna u jridna, irid relazzjoni personali, imma fl-istess ħin komunitarja, iġifieri sens tal-komunità. Sejna nħoss eżistijej, nista' nkun żbaljat, illi fuħut mill-insara tal-lum ir-relazzjoni ma' Ġesu qegħdin ifittxuha aktar personali, imma qed tiddajjef ir-relazzjoni komunitarja. Is-sens ta' komunità fil-Knisja. Ħantikom eżempju u waraw tifhmunix b'dan il-mod. Ħan nistaqsik mistoqsija u weġiba. Inti l-quddis tal-ħadd fejn tmur? X'ħin tmur? U għalfejn tmur fejn tmur? Weġiba ftit il-qalb tiegħek, il-quddis tal-ħadd inti fejn tmur? X'ħin li ma quddis? U għaliex tmur f'dak il-ħin u f'dik il-post dak il-parroċċa jew fejn tmur.
Ma nafx ġibtu. Però ma noħdix bi kbirek il-maġġoranza wieħed ikun wieġeb ara jiena mmur f'dik il-knisja għaliex hemmhekk insib il-patrijiet tal-qrar, insib min qarar, insib parking, hemm kor tajjeb, il-qassis mhux boring, nismgħu melija tajba. Jew inkella tgħid jiena mmur hemmhekk għax hemmhekk ma jkunx hemm ħafna nies, ftit jafuni, il-qassis ma jdumx jipriedka, mhix ħafna organizzata u għamilt li kelli nagħmel, id-dmir tiegħi religious lest. Ftit naħseb eżistijaj, għax provajt nagħmel dal-esperiment ma' nies jien, jgħidulek jiena ħammur f'dik il-qudies dik il-ħin għax irrid nintaqa' ma' dik il-komunità. Għax hemmhekk hemm ħut insara li jien irrid niltaqa' magħhom. Dak ċikku Peppu ABC bisimhom, nies li jien qed nagħmel mixja magħhom. Jekk din mhijiex f'qalbna, ħadd ma jħu għalih, aħna l-quddiesa ir-relazzjoni komunitarja nisranija ġibnija supermarket. Supermarket jiġri. Supermarket jiġri li n-nies jiltaqgħu hemmhekk mhux għax jirdu jiltaqgħu ma' xulxin, imma x'kombinazzjoni jiltaqgħu hemmhekk. Għaliex? Għax jaqbillek tmur hemm għax għandu prezzijiet tajbin, tmur hemmhekk one stop u tixtri kollox u m'għandek fejn tipparkja. Jiġifieri isma' il-kundizzjonijiet ta' dak is-supermarket jagħmluha tajjeb ħafna biex jiena mmur hemmhekk. Imma eżisti aħna l-quddies hija supermarket? Il-knisja hija supermarket? ċertament daw l-affarijiet umani jgħinu jekk jiena mortu sibt fejn nipparkja, ta' żgur li tgħinni, ġifieri m'iniex qed nitkellem kontra daw l-affarijiet, imma qed nitkellem minn valur iktar profond li għandna bżonn nibdlu l-mentalità tagħna dwaru, ġifieri aħna rridu nirrealizzaw li aħna l-quddies tal-ħadd mhix biss laqa' Alla personali, imma hija laqa' anke mal-aħwa. Laqa' bejnietna. U fuq dan għandna x'naqtfu immens. Ma rridux nibżaw li jekk forsi għaliex naqset l-attendenza tal-quddies tal-ħadd, aħna nsiru minimalisti, jiġifieri l-aqwa li nniġġew, le, jiġifieri l-aqwa li nniġġew. Aħna l-Ġesu the best irridu nagħtuh, il-Knisja the best irridu nagħtuha, u l-Knisja l-aħjar tittoffri lill-insara. Jiġifieri mhux l-aqwa li nniġġew għall-quddies, ta' żgur ħaġa tajba, imma ħafna iktar minn hekk xiridu nagħtu dan is-sens ta' komunità, dan is-sin noħolqu l-ambjent li fraħna li ntqajna flimkien. Li jekk hemm iċ-ċans wara l-quddies u l-Ewkaristija mhux kulħadd telqa' rasu, imma stajna ltqajna ftit fuq it-suntir is-saċerdot man-nies jekk hemm iċ-ċans wieħed ħadring fis-sala tal-parroċċja, hemm bżonn noħolqu dawn l-ambjenti eżistijej li mhuma xejn ta' barra minn hawn biex nusnan wisq ferm ħafna iktar. Jiġifieri f'komunitajiet kbar ta' massa, sfortunatament, jintilef id-dimensjoni komunitarja. U allura għandna bżonn forsi naqbdu l-istedina li diversi drabi għamil Monsignor Arċisqof Pawlu Cremona fil-visti parrokjali, jina naħseb qed taqa' fuq id-nejn torox frankament, illi il-Knisja titmur lura għal komunitajiet żgħar kif kienet fil-bidu. L-Arċisqof għandu ħafna din il-viżjoni, imma ġifieri forsi jiena żbaljat, jekk nisbaljat nitlob maħfra minn qabel. Imma l-impressjoni tiegħi hija li wilma fuq il-papri l-klim tal-Isqof. Ġifieri dak qed jgħidilna ftit li xejn qegħdin nippruvaw natwawh fil-verità. Naddu minn żjara pastorali waħda l-oħra, l-Isqof jiġi għamil il-vista tiegħu, imma x'qed tissarraf. Jiġifieri din il-viżjoni li kull darba, jiena naqas kull darba kont preżenti l-quddies s-sibt filgħaxija meta tiftaħ il-vista, kważi dejjem smajtu jgħidha. Mhux preżenti ħafna tafux. Ma tolqotni għax hija viżjoni tal-Isqof li għandna bżonna. Niftakar l-Isqof kien tkellem fuq anke fis-sinodu tal-isfijiet darba minnu fuq il-kelma talla. Il-bżonn ta' realtà ta' komunità iżgħar għaliex il-ħajja nisranija trid jeħtieġ eżistijej did-dimensjoni ta' komunità. U jekk aħna ħanitilfu did-dimensjoni ta' komunità, se nitilfu l-imħabba. Għaliex jien ma nistax inkun nisrani waħdi. Nisrani waħdu l-min se jħobb. Saqaj min ħa taħsel. Min se jikkoreġik fi żbalji tiegħek. Min se jiftaħlek għajnejk. Aħna qed nispiċċaw relazzjoni ma' Alla individwali eżistijej. L-insara li jimportaw minn xulxin. Min se jiġi jgħidlek tlabt dil-ġimgħa? Sħabek tax-xogħol, sħabek tad-divertiment, min se jgħidlek dawn l-affarijiet? L-insara aħna jinteressana jew niġnaqgħu nqumu minn xulxin. Basta inti mort il-quddies ħadd li rid tinti mill-Knisja u tlaqtlem. Għandna interess imħabba ġenwina fraterna. L-insara eżisti fil-bidu tal-Knisja, din kienet kwalità enormi li kienet taqqat l-insara bejnietna.
Ma fessux li kollox kien tajjeb tafux, firdiet kien hemm, problemi kien hemm, mill-bidu. Ġifieri, il-Knisja qatt ma kellha xi golden age meta kollox kien tajjeb, qatt. Però għandna bżonn illi nagħmlu ħilitna nxammru l-kmiem, ngħinu lil xulxin. Din waħda mill-bidliet strutturali li l-Knisja għandha bżonn fi żminijietna. Jekk ninsara ma ħnissi nsiru komunitajiet li nafu lil xulxin wiċċ imwiċċ, li qed nagħmlu pass ma' xulxin, li qalbna tħabbat ma' xulxin, li għandna interess spiritwali fratern f'xulxin. Allura ħassisti, jekk dan mhux se jkun hemm, ma noqgħodux nitkellmu minn knisja ta' nitkellmu minn nies li jridu relazzjoni mal-Alla u jmorru għas-servizz. Jmorru jieħdu servizz fil-Knisja, imma l-komunità fejn hi. U din essenzjali jeżisti, anke s-saċerdoti. Is-saċerdoti xi kultant nippruvaw naraw kif ħana ħilbu minnhom minn ħin kollu. Nirrealizzaw li s-saċerdot huwa parti mill-komunità. Li s-saċerdot jagħmel mixja huwa wkoll mal-komunità li mhux dejjem irid jagħti lill-komunità, imma xi drabi għandu bżonn jirċievi mingħand il-komunità, li anke hu jaqsam il-kelma mal-komunità mhux biss bħala raj li qed jigwida imma bħala dak li l-komunità qed mantnih ukoll. Eżisti, faċli noqogħdu nikkritikaw il-qassisin tagħna u taf kif faċli nagħmlu daqsat silma. Imma qegħdin nieħdu ħsiebhom bħala komunitajiet. Parroċċja li ma tuħsib ir-rajja tagħha, x'qed tippretendi mir-rajja tagħha? Jiġifieri l-qassisin mhumiex super beings, ta' xi supermens, maħniex assolutament, jekk xi ħadd jaħseb li hu żbaljat. Ma dan is-sens komunitarju fuq is-sens ta' mħabba, is-sens ta' karità, li nkunu nafu l-bżonnijiet li interessana, hekk li mhux infarfru sempliċement fuq dik il-Kommissjoni Djakonija, dak fuq l-ieħor, dak tal-liturġija, ma nagħtu każ vera. Dal-piki x'nabbu f'dan il-komunitajiet tal-insara. Dal-piki fil-parroċċi tagħna, dal-piki fil-festi, il-piki fil-kummissjonijiet, il-piki fil-konsilli pastorali parrokjali, il-piki bej il-qassisin, x'nabbuhom dawn l-affarijiet? Il-piki bej qassisin reliġjużi, piki f'komunitajiet reliġjużi. Daw affarijiet ikissru l-komunità nisseranija eżistijaj, ikissru l-imħabba. Dak li Ġesu xtaq li aħna nkunu. Ċertament dan ifisser irdu naħdmu fuq diversi livelli u ma rridux nagħtaw qalbna. Ma nagħtawx qalbna minn dawn l-isfidi. Ma rridux nagħtaw qalbna minn nfusna, mid-dnub li ammar fina, ħnina tal-lej akbar mill-miżerja tagħna. U ma naqtawx qalbna biex nagħmlu anke l-bidliet strutturali li għandna bżonn fil-Knisja biex inkunu nistgħu noħolqu l-ambjenti ta' komunità. U ma naqtawx qalbna li nagħtu prioritajiet ġodda fil-Knisja għax aħna jista' jkun eżistijaj u ħadd ma jieħu għalih. Li għalina huwa priorità dak li mhux importanti aktar illum. Għalik forsi huwa priorità ma nafx toqgħod tagħmel fil-Knisja. U dik forsi mhijiex l-iktar ħaġa essenzjali li hemm bżonn illum il-ġurnata. Jiena naħseb li nibnu komunitajiet żgħar ta' mħabba għandha tkun priorità f'kull parroċċja, f'kull realtà, f'kull moviment. Għaliex jekk nibqgħu biss immorru l-Knisja insara x'għandna relazzjoni tagħna ma' Ġesu, li ċertament hija tajba. Ħares, forsi qabel din ma kienx ħafna hemmhekk, l-importanti tmur il-qudies, tagħmel is-sagramenti, ma forsi d-dimensjoni personali kienet titnieqsa, llum ħadet ħafna aktar invoga għall-grazzja tagħha. Però hija personali imma fiħdan komunità, tkun komunitarja. Jiena eżistij, anke nitkellem dan il-mod, mhux b'xi kritika biex inkisser jew nitkellem kontra xi ħaġa fil-Knisja etc. Però jekk ma nqajmux aħna stess internament bejnietna bħal aħwa daw il-mistoqsijiet, jekk mhux ħanħallu l-Vanġelu jisfidana, jekk mhux ħanħallu l-Ispirtu Santu jiċċaqlaqna ftit, jekk mhux ħanħallu l-istess tagħlim tal-Knisja jisfidana, jekk naħsbu dawn huma biss ideali realtajiet biex joqogħdu hemm fuq jitkellmu minnhom il-papit l-ispijiet u t-teoloġi, imma maħniex se naħdmu. Għaliex irridu naħdmu? Għax aħna irridu nħobbu eżisti, irridu nwieġbu għal dak li Ġesu jitlob mill-Knisja llum. Aħna għandna responsabilità li nistallum nagħtuhom dak li Ġesu jixtieq jagħtihom, dak li hu l-Vanġelu. Llum rajna dawn iż-żewġ aspetti, xtaqt nara ħamsa, forsi nkompli l qudiem. Rajna l-bżonn li dak li nagħmlu joħroġ mit-talb u rajna l-bżonn li nibnu komunitajiet, żewġ aspetti li huma importanti ħafna għat-tiġdid u l-bidla tal-Knisja fi żminijiet. Nagħmlu dan